Qari ta' kliem, set 3.3. Fis-set ta' qabel, it-3.2, għamilna l-artiklu il. Illum, f'set 3.3 ukoll se niltaqgħu ma'artiklu iżda xi ftit differenti. Eżempju ta' wieħed minn dan l-artiklu huwa id. Isir billi nikdbu i u d u sink li huwa mmarkat bl-aħmar. Id. Għajdu warajja. Id. Id. L-artiklu ma baqax il imma sar id għax qiegħed quddiem il-kelma dar. Id-dar. Għajdu warajja. Id-dar. Id-dar. Kif indunajtu l-artiklu sar id għax l-ittra l inbidlet f'konsonanti bħall-ewwel ittra tal-kelma. Fil-Malti l-artiklu jista' jinbidel biex jiġi jiġbaħ u jsir bħall-ewwel ittra tal-kelma. Ngħidu aħna id-żu, in-nar, ix-xatt, it-zokk, iċ-ċoff. Se naraw kliem li nafu naqrawh sew. Quddiem kull kelma se jkollna l-artiklu. Wara li qrajtu dawk il-kliem bl-artiklu, se taqraw sentenzi li wkoll fihom kliem bl-artiklu. Wara kull sentenza se jkun hemm stampa biex tkunu tistgħu tifhmu aħjar. In-nies raw in-nar. Iż-żu kien hemm ors. U sab il-ħut iċċatt fuq ix-xatt. Ix-xieħ mar id-dar u kiel it-tin. Iċ-ċoff kien fuq il-bieb. Is-suq kien hemm it-tut, il-ful u xi tin. Grazzi ħafna, sakemm nerġgħu niltaqgħu. Saħħa!